Fl-10 ta' Marzu tal-2010 l-uffiċjal tal-GRTU ġewwa t-Tard bat SMS direttament lil Chris Said, dakinhar segretarju parlamentari responsabbli mill-kunsilli lokali. Is-suġġett tal-SMS, il-kuntratti ta' riċiklar tal-iskart lill-kumpanija sussidjarja tal-GRTU Green MT kienet qed tieħu mingħand il-kunsilli lokali. Għat-Tard jaġġorna lil Chris Said bil-ħidma li kienet qed issir biex il-Green MT tieħu iktar kuntratti kemm f'Malta u kif ukoll f'Għawdex. Jinformaw ukoll dwar laqati li kien se jkollu fil-jiem ta' wara. Imbagħad ġewwa t-Tard jgħid lil Chris Said illi kellu bżonn jiltaqa' miegħu. Nixtieq imma niltaqa' miegħek urġenti dwar Sliema u San Ġiljan. Nippreferi nkellmek wiċċ in wiċċ fuq dawn. Minn SMS ieħor jirriżulta li l-laqgħa mitluba minn ġewwa t-Tard ma' Chris Said eventwalment saret fit-12 ta' Marzu 2010, jumejn biss wara li jintalbet. Fit-tmiem il-laqgħa għat-Tard bat SMS lid-Direttur Ġenerali tal-GRTU Vince Farrugia. Għadni ħiereġ minn fejn Dr. Said u sellalik ħafna. Jirriżulta li wara din il-laqgħa d-Dipartiment tal-Kunsilli Lokali ċempel lill-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan, wieħed mill-kunsilli illi dwaru l-uffiċjal tal-GRTU ġewwa t-Tard ma rikellem lil Chris Said. Dan huwa konfermat minn SMS li s-Sindku Nazzjonalista ta' San Ġiljan Peter Bonello bat fil-15 ta' Marzu 2010 lil Vince Farrugia, id-Direttur Ġenerali tal-GRTU. Illum id-Dipartiment rid ikun jaf ma' min iffirmajna l-kuntratt tal-iskart. Il-kuntratt ta' riċiklaġġ tal-iskart tal-lokalità l-oħra li dwaru skont l-SMS tal-10 ta' Marzu tal-2010 ġewwa t-Tard trid ikellem lil Chris Said, jiġifieri il-kuntratt ta' Sliema kien spiċċa f'nofs kontroversja qawwija. Fit-tmiem ix-xahar li għadda l-eks Sindku ta' Sliema Nicky Dimek xed fil-qorti kif is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borċolofir kien talbu biex jażel bħala kumpanija ta' riċiklar tal-iskart lil Green MT u mhux kumpanija oħra. Fil-qorti Dimek qal li wara t-telefonata mingħand Borċolofir huwa ma firma l-ebda kuntratt u kollox baqa' pendenti sakemm tneħħa minn Sindku u l-kuntratt mal-Green MT ġie ffirmat mis-Sindku Nazzjonalista ta' Warajħ Joanna Gonzi ġimagħtejn biss wara li nħatret.